Okay. Mela, Dr. Herrera, rigward ir-riżultat tal-Kunsilli Lokali, speċjalment dak li għandu x'jaqsam mas-Sawt ta' Malta, għal xiex tattribwixxi din ix-xift li kien hemm? Ħanajlek, l-ewwel nett nitkellem ċar, nerġa' nafferma dak li qal anki il-mexxej tal-Labour Party li aħna sodisfatti ħafna b'umiltà tar-riżultat għaliex jew l-ewwel darba illi kellek partit fil-gvern illi ġab aktar minn 50% tal-voti. Kien hemm okkażjoni fejn il-Partit Nazzjonalista kien mar tajjeb ħafna, però qas kien ġab 50% tal-voti, aħna ġibna kważi 54% tal-voti. Ġifieri dik hija ħaġa tajba. Issa, int qed tgħid ix-shift li kien hemm fin-naħa tas-Sawt. L-ewwel nett nerġa' nafferma illi by far and large xorta waħda fis-Sawt il-Labour Party ġab il-maġġoranza. U inti ma tistax tikkompara dak ir-riżultat ma' riżultat ta' 4 snin oħra fuq l-istess distretti tal-Kunsilli Lokali, għaliex aħna konna fl-oppożizzjoni u allura kien hemm surplus ta' voti li kieku ġibnihom fl-elezzjoni ġenerali flok ma konna nirbħu 36,000 votes, konna nirbħu 50,000 vot, jekk tara l-persentaġġ. Biz Dr. Herrera. Qegħdin kuntenti u nemmnu il-riżultat ta' din l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali tirrispecchja ħafna il-persentaġġ tal-voti illi l-partit Laburista rnexxielu jġib kemm fl-elezzjoni tal-Ewropa u kemm ukoll fl-elezzjoni ġenerali. Jiġifieri wieħed żamm dak l-appoġġ li huwa kien qed jżomm minnu. Issa wieħed jieħodha b'umiltà jista' jkun hemm fatturi kif f'ċertu żoni jista' jkollok ċertu ammont ta' protest votes, jista' jkollok fatturi pereżempju semmi anke il-Prim Ministru li f'kunsill partikolari kellek kandidat li ġej mill-Partit Laburista li ħareġ indipendenti u kellu ċertu fiduċja personali u allura kellek persentaġġ sostanzjali minn dak il-Kunsill li baqgħu jżommu miegħu. Wieħed irid jara minn wirithom dak il-voti għax jista' jkun li first count votes ma ħadnihomx. Għax hawn kellhom ċertu lealtà lejn din il-persuna għax kienet is-sindku. Però mbagħad meta waqa' wieħed irid jara minn wired dak il-voti. Biss Dr. Herrera, jekk taqta' dex it-trend kienet pjuttost konsistenti. Can you explain it away b'daw raġunijiet? It-tnaqqis kien jekk inti tikkomparah mal-elezzjoni tal-Kunsill Lokali ta' qabel. Fejn hemmhekk kien hemm ammont ta' voti spettakolari li marru favur il-Labour Party. Tinsiex aħna konna fl-oppożizzjoni, kien hemm ċertu element ta' disgruntlement mill-gvern ta' dakinhar, allura aktar faċli li wieħed jirbaħ fuq dak id-disgruntlement. Illum qiegħed fil-gvern. Allura dak l-element ta' votazzjoni tradizzjonalment li kieku kienu jivvotaw nazzjonalista m'hemmx xi kollhom disgruntlement kontra l-partit tagħhom issa qegħdin fl-oppożizzjoni. Però l-fatt li l-Labour Party rnexxielu anke f'dawn l-areas jaqta' figura tajba, naturalment u ta' ċertu sodisfazzjoni. Ifhimni wieħed jinterpreta l-elezzjoni kif jaqbillu. Però li wieħed mhux ma nikkritika dan il-kbar rispett leh, però li wieħed jiċċelebra għaliex tilef, però ma tilifx bit-kaxkira li qed jistenni. Turi li ara kemm hu b'saħħtu l-gvern, kemm għandu kemm il-gvern qed jigawdi minn fiduċja. Fejn naħseb li Partit Laburista f'dan il-mument ma tistax ikun għada għalhekk għadlek b'umiltà. Meta jiena dejjem ngħidha meta inti kollok elezzjoni, il-voti sarrafhom. Issa jekk mort il-bank u sarrafthom. Tista' xi taħdem għalihom. Li l-gvern ukoll irid joqgħod attent u jagħmel analiżi sew għax fejn hemm id-disgruntlement wieħed irid jindirizzah. Però li wieħed jgħid il-riżultati tal-elezzjoni tal-Kunsilli taw xi skossatura lill-gvern ma naħsibx. Naħseb illi kien riżultat illi għall partit fil-gvern kien riżultat pożittiv. Thank you.